Fl-ewwel 3 ijiem ta' Settembru Malta se tospita 15,000 delegat għall-Expo tas-Sigma li sterġa' ssir fil-Maritime Hub fil-Marsa f'waħda mill-akbar konferenzi li jittellgħu f'pajjiżna bl-akbar ismijiet fl-industrija internazzjonali tal-iGaming li jkunu fostna. Waqt li avveniment ta' dan il-kobor joħloq influss ta' vetturi fl-akkwati tal-Junction tal-Marsa, Transport Malta b'kollaborazzjoni mal-Korp tal-Pulizija ħejjit pjan diversi miżuri b'żoni differenti u għal tipi varji ta' vetturi biex ma jinġabax traffiku f'din iż-żona kruċjali fil-pajjiż. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu ntqal li dan il-pjan fl-arranġamenti ta' traffiku se jara li fit-triq tromba se jkunu jistgħu jipparkjaw biżvannijiet u minibuses li se jwasslu u jiġbru lil persuni għall-Expo. Filwaqt li l-vetturi tal-Y-Place jistgħu waqfu u jiġbru lil passiġġieri fil-Park and Ride tal-Marsa bis-swit il-Kumpless 1. Minn barrek it-taxis il-bojot ukoll se jkollhom żona speċifika għalihom biex joperaw bla xkil. Dawk li se jkunu xogħol fl-avveniment se jkunu jistgħu ħallu l-vetturi tagħhom fejn fl-imoddi kien hemm il-Freedom Press. Jean-Claude Attar, Deputy Chief Enforcement fi ħdan Transport Malta, spjega li flimkien mal-Pulizija se jiżdu wkoll uffiċjali tal-inforzar tal-istess awtorità. Minn sena l-oħra dejjem nippruvaw biex il-pubbliku ġenerali ma jinqabax fil-konġestjoni ta' traffiku għax ovvjament Malta ħad tkun għaddejja normali, jiġifieri ħajkollok ammont ta' traffiku ġej kemm min-naħa tas-Sawt u kemm min-naħa taċ-ċentru ta' Malta. Ħajkonna numru kbir ta' uffiċjala, ġifieri qed nikkalkulaw li jkollna fuq 100 mit-uffiċjal maqsum fi 3 ijiem apparti l-ammont kbir ta' pulizija li jkun hemm fiż-żona. Fil-waqt li jenfasizza li l-pjan jara li l-ispazju fil-Marsa jkun massimizzat kemm jista' jkun, il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia sostna wkoll li minn sena għall-oħra qiegħed dejjem jitjieb il-pjan ta' traffiku. Konna ammont ta' uffiċjali nużaw anke teknoloġija bħal drones sabiex naraw illi l-area illi nafu kemm sensittiva traffiku nkunu qegħdin nagħmluha l-aħjar traffic management system għal dawn iż-żminijiet fejn nafu li ħajkun hemm eluf kbar ta' nies li jmorru f'post wieħed f'avveniment wieħed fejn ikun qed iseħħ avveniment importanti għall pajjiż mill-lat ekonomiku.